L-użu ħażin tal-iskuters qed ikun ta' tfixkil kbir għal persuni li huma nieqsin mid-dawl. Fis-stqarrija l-Malta Guide Dogs Foundation spjegat kif irċiviet diversi ilmenti fuq il-fatt li dawn l-iskuters ħansitra qed jitħallew fuq il-bankina, xi ħaġa li qed twassal għall abbuż. Il-Malta Guide Dogs Foundation temmen li l-investiment fl-iskuters hu xi ħaġa pożittiva. Iżda temmen ukoll li hemm bżonn li jsir ferm aktar infurzar sabiex in-nies li huma neqsin mid-dawl ma jesperjenzawx aktar problemi waqt li jkunu fuq il-bankina. Il-fondazzjoni għamlet appell qawwi sabiex l-scooters ma jintefawx bla dox f'nofs il-bankini, xi ħaġa li qed tkun innutata f'diversi lokalitajiet fosthom f'Taslima l-Imsida, Pembroke, San Ġiljan u anke San Pawl il-Baħar. Il-Malta Guide Dogs Foundation qalet li jekk ma jsir xejn fuq din is-sitwazzjoni, in-nies li huma nieqsa mid-dawl jistgħu jibdew iżommu lura milli joħorġu minn djarhom b'riżultat li l-ħidma kontinwa ta' din il-fondazzjoni tispiċċa fix-xejn.